Waqt intervista fuq Radio RTK, il-mexxej Laburista Joseph Muscat iddeskriva bħala logħba irresponsabbli kummenti li saru mill-Gvern ma' ġurnal lokali dwar iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Dwar l-impressjoni li qed jagħti l-Gvern li qed jgħid isma' ta' jekk ma jgħaddix il-budget ma joħorġux iż-żiediet għall-għoli tal-ħajja mill-ewwel ta' Jannar illi ġej. Jien naħseb li din hija logħba responsabbli min-naħa tal-Gvern, naħseb li hemm nuqqas ta' realiżmu u realtà. Joseph Muscat saħaq li jekk il-Gvern se joqgħod jilgħab il-logħba f'dal qasam, il-pożizzjoni tal-Partit Laburista hija ċara. Il-Gvern beħsibu joqgħod jilgħab logħb f'dan il-qasam, aħna nserħu moħħ kulħadd li Gvern ġdid minnu fih jieħu l-miżuri kollha adegwati sabiex dawk iż-żidiet jidħlu fis-seħħ immedjatament u blura mill-ewwel ta' Jannar tal-2013. Il-mexxej Laburista qal illi kull gvern jagħmel it-tajjeb fil-budget iżda il-problema ta' dan il-gvern hija illi ejja u qed jieħu miżuri antisoċjali bħal l-impożizzjoni tal-income tax fuq min qed jaqla l-paga minima. Il-gvern tilef id-direzzjoni tal-ġustizzja soċjali waqt illi falla fil-miri tiegħu. Joseph Muscat qal ukoll illi il-gvern ilu jaf li hemm il-periklu li l-budget ma jgħaddix, iżda għażel li jibqa' jkaxkar saqajh bil-possibilità illi l-pajjiż jibda s-sena ġdida budget mhux approvat. Għal dan kollu jaħti il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Dwar il-voti li se jittieħed fil-Parlament nhar it-tnejn dwar il-budget, Joseph Muscat qal li d-deputati kollha Laburisti se jivvotaw kontra għaliex m'għandhomx fiduċja fil-Gvern u fil-Prim Ministru. Dwar il-kontijiet tad-dawl qal li fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista se jkun spjegat b'kemm, meta u kif se jorħsu il-kontijiet tad-dawl. Saħaq illi gvern ġdid mhux se jagħti lin-nies xi ħaġa u joħodulu minn but ieħor. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar kif pajjiżna il-prezz tal-petrol qed jola ħafna iktar minn kemm qed jola fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Nieħdu bejn l-2008 u l-2012. Matul dal-perjodu l-prezz medju tal-petrol fiż-żona euro, sa dan suq wieħed hemm ta' dan il-qasam, żdied bi 28 cents kull litru. F'Malta żdied 42 cents kull litru. L-istess ħaġa tapplika wkoll għal prezz tad-diesel. Il-prezz tad-diesel fil-żona euro bejn Marzu u Novembru ta' din is-sena, id-diesel raħas b'3 cents u f'Malta iżda żdied b'2 cents. Matul l-intervista l-mexxej Laburista wieġeb għal diversi telefonati illi saru mistemmija kif ukoll għal messaġġi illi daħlu bl-SMSs.